Bonġu Malta minn ġewwa Pawla llum, il-rekord illum daqsxejn differenti. Jispjegana daqsxejn Ġeffri, ħa naraw ftit. Mela llum għandna lil ħabib tagħna Tony Farrugia li apparti li ħajkser jagħmel rekord nazzjonali ġdid kif isir kull nhar ta' Ħadd, dan ir-rekord huwa tentattiv biex jikser rekord dinji. Ir-rekord dinji huwa tal-ikbar numru ta' twaġen tal-Ċina irrumblati f'minuta. U sissa ir-rekord huwa ta' 14. Saru rekords oħrajn 10 twaġen, 12, imma sissa ir-rekord huwa ta' 14. Allura Tony, it-tentattiv tiegħu huwa li jawweġ jirrombla mill-inqas 15-il taġen f'minuta. Sewwa ġifieri llum mhux biss rekord Ġeffri, huwa rekord dinji li jissejjaħ il-Guinness World Records qed nifhem sew. Ekku, saru l-applikazzjonijiet kollha li huwa daqsxejn diffiċli biex tapplika għal-rekords dinjin, imma Tony irnexxielu. U għalhekk dar rekord dinji jinvolvi fih mhux biss il-membri tal-ġurija kif ħankunu jiena u persuna oħra, imma jinvolvi wkoll it-timekeepers. Huwa rekord li nittamaw li jitwettaq u nieħdu pjaċir li bħala pajjiż aħna inniksru rekord dinji għax aħna għandna l-kapaċitajiet tagħna wkoll. Ħafna x'taħseb Tony minn għandek idejk illum? Issa l-lum ġibt miegħi those timekeepers. Wieħed Martin Fenech tal-boxing, huwa professional timekeeper tal-Commonwealth tal-ħafna. U għandna James Fenech, timekeeper tal-football, huwa coach tal-football. Imbagħad għandna x-xhieda għandna Alfred Mifsud li huwa Guinness World Record holder, għandu rekord tad-dinja u dak ħajkun x-xhieda, u għandna Gabriel Caruana huwa għallim tal-Junior College. U dak imbagħad għandna Guinness World Record holder ieħor xhieda bħala xhieda u X'taħseb għandek fiduċja llum? jekk kollox imur kif suppost nagħmilha. Nawguralek huge good luck mela. Grazzi.